Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Fil-bidu ta' din il-qoddisa fil-festa ta' Santa Rita ta' Kaxxa għandi l-pjaċir naqra d-digriet tal-ħatra ta' Patri Alexander Kawki Agostinjan bħala kappillan tal-parroċċa ta' Sant'Uistin, il-Belt Valletta. Peress li Luis Reverendu Pirjol Provinċjal Patri Leslie Gatt Agostinjan bidra bid-data ta' 18 ta' frar 2020 ippreżenta lili il-Reverendu Patri Alexander Kawki Agostinjan biex jiġi maħtur kappillan tal-parroċċa ta' Sant'Uistin il-Belt Valletta, bis-seta tiegħi ordinarja naħtar lill-istess Reverendu Patri Alexander Kawki Agostinjan bħala kappillan tal-imsemmija parroċċa bil-fakultajiet kollha meħtieġa u xierqa b'effett mill-lum 22 ta' Mejju 2020. Bħala xhieda u prova ta' dan kollu jiena ordnajt il-Kanċillier tal-Kurja Arċiveskovili biex iħejji u jirreġistra dan id-digriet li jġib il-firma u s-siġil tiegħi. Illum 20 ta' Mejju 2020. Sa nixtieq nistieden lil Patri Alexander Kawki biex jiġi hawnhekk jaqra u jiffirma il-ġurament tal-possess. Jiena, Patri Alexander Kawki Agostinjan, kappillan ta' din il-parroċċa ta' Sant'Uistin fil-Belt Valletta, inwijat u naħlef li nħares il-liġijiet tal-Knisja u d-direttivi li l-awtoritajiet ekklesjastiċi joħorġu minn żmien għal żmien li naqdi bil-fedeltà kollha d-dmirijiet tiegħi ta' raj tal-poplu ta' Alla li ġie fdat lili. Inxandar il-kelma ta' Alla, niċċelebra l-misteri qaddisa u nħabbrek għas-salvazzjoni tal-bnedmin biex inġib aktar il-qudiem il-għaqda tal-imħabba fir-rabta taslim fil-komunità parrokjali f'data lili. Hekk Alla jgħinni u dan l-Evanġeljum qaddes ta' Sina Ġesu Kristu. Illum il-ġimgħa 22 ta' Mejju 2020. Nitlob li żewġieda biex jiġu u jiffirmaw il-ġurament ta' Patri Alexander. Patri Alexander nawguralek ħafna u bil-qalb u nispera li l-parroċċa li qiegħda issegwik b'mod virtwali tkun kol tista' il-qudiem tiltaqa' biex tifraħ bik u miegħek. Deo gratias. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi flat lil bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Eben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana, int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Għatina nitolbuk mulej l-erfu l-qawwa tas-salib kif oġbok tagħtihom lil Santa Rita biex nilqgħu bis-sabar id-dbatijiet li nsofru flimkien ma' Kristu ħalli nieħdu sehem ikbar fil-misteru tal-għajt tiegħu. U li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu
għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Qisu li l-imħabba tagħkom ma tkunx wiċċ bieħor, taħmlux il-ħażen, żommu mat-tajjeb, ħobbu lil xulxin bħall-aħwa, fittxu li tistmaw lil xulxin. Tħallux il-ħrara tagħkom tibred, tħeġġu fl-ispirtu, aqdu lil mulej, ifirħu bit-tama, stabru fil-hemm, itolbu bla waqfin. Aqsmu ġidkom mal-qaddisin li jinsabu fil-bżonn, ilqaw f'darkom il-barranin, birku lil dawk li jippersegwitawkom, birku u la tistħu lil ħadd. Ifirħu ma' min jifraħ, ibku ma' min jibki. Aħsbu f'xulxin l-istess, taħsbux fi ħwejjeġ kbar imma fitxu l-umli, tamluwiex ta' orrif. Troddu lil ħadd deni b'deni, ħajkun ħsiebkom fil-li tagħmlu tajjeb quddiem il-bnedmin kollha. Jekk jista' jkun sakemm ikun ġej minnkom għejxu fil-paċi ma' kulħadd. Tivendigawx ruħkom bidejkom, eżiż tiegħi, imma ħallu l-korla ta' Alla tagħmel hi, għax hemm miktub għalija l-vendetta jiena nħallas jgħid il-mulej. Jekk l-għadu tiegħek bil-ġuħ itimgħu, jekk hu bil-għaġġ isqieha. Jekk tagħmel hekk tkun qiegħed tiġma' ġamar jaqbad fuq rasu. Tħallix il-ħażen jirbħek iżda irbaħ il-ħażen bit-tajjeb. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj lillah. It-tama fil-mulej żomm sħiħ u qawwi qalbek. It-tama fil-mulej. Żomm sħiħ u qawwi qalbek. Tama fil-mulej. Il-mulej dawlu s-salvazzjoni tiegħi. Minn min għandi nibża? Il-mulej u l-ken tiegħi. Quddiem min għandi nitwerwer? Flimkien. It-tama fil-mulej żomm sħiħ u qawwi qalbek. It-tama fil-mulej. Imqar jekk eżerċtu jqum għalija xejn ma tibża qalbi. Imqar jekk gwerra tqum kontrija jien nibqa' qalbi qawwija. It-tama fil-mulej żomm sħiħ u qawwi qalbek. It-tama fil-mulej. Ħaġa waħda tlabt lill-mulej, ħaġa waħda nfittex. Li nammar f'dar il-mulej tul il-jiem kollha ta' ħajti biex nitaxxaq bil-ħlewwa tal-mulej jien nħares lejn it-tempju tiegħu. It-tama fil-mulej żomm sħiħ u qawwi qalbek. It-tama fil-mulej. Għax hu jaħbini fil-għarix tiegħu meta nsipruhi fil-għawġ, jistorni fis-satra ta' daru fuq blata fil-għoli iqedni. It-tama fil-mulej żomm sħiħ u qawwi qalbek. It-tama fil-mulej. Alla u mħabba u min jammar fl-imħabba jammar f'Alla u Alla fih. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Jiena d-dilja vera u missier il-bidwi. Kull fera fija li ma tagħmilx frott jaqtaħħa. U kull waħda li tagħmel il-frott jiżbora u jnaddafa biex tagħmel frott aktar. Intom ġandaf minħabba l-kelma li għattilkom. Bqgħu fija u jiena nibqa' fikom. Kif il-fera ma tistax tagħmel frott minn nfisha jekk ma tibqax fid-dilja,
hekk anqas intom jekk ma tibqgħux fija. Jiena ddilja intom il-frijej. Min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott, għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Jekk wieħed ma jibqax fija jintrema barra bħal fera u jinxef. Imbagħad frijej bħal dawn jiġbruhom u jixtuhom fin-nar u jinħarqu. Jekk tibqgħu fija u kliemi jibqa' fikom, jitolbu kull ma tridu u jingħatalkom. Din il-glorja ta' missieri li intom tagħmlu ħafna frott u tkunu dixxipli tiegħi. Kif ħabni missieri, hekk ħabbejtkom jiena. Ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabbti. Kif jiena ħarist il-kmandamenti ta' missieri u qiegħed f'imħabbtu. Qedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi ikun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Dan hu l-kmandament tiegħi li tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. Ħadd m'għandu mħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Intom ħbibi jekk tagħmlu dak li jien nikkmandakom. Il-kelma tal-mulej. Rita kella ħajja jibsa. Nistgħu ngħidu li l-imħabba tagħha miċ-ċokon u b'mod speċjali meta kienet arusa u irżina kienet imdawra b'ħafna vjolenza. L-imħabba tagħha kienet bħal warda imdawra b'ħafna xewk. L-ikonografija jew iġbijat li għandna ta' Santa Rita jfakruna li il-mulej fiċ-ċirkunstanzi ta' ħajjita għażilha biex tkun xebħ ta' tbatija tiegħu. Imma wkoll li bl-imħabba tagħha teleb id-tbatija u titrasforma. Bil-paċenzja tagħha, bil-maħfra tagħha, hija saret għodda ta' rikonċiljazzjoni. U kellha tħallas prezz għoli għal din il-missjoni. Frita minn kaxxa, iseħħ il-kliem tal-Apostlu missierna San Pawli Romani li smajna fil-qari tal-lum. Tħallix il-ħażen jirbħek, iżda irbaħ il-ħażen bit-tajjeb. Rita kibret u għexet f'soċjetà vjolenti ħafna, imma għarfet tirbaħ il-ħażen u l-vjolenza bil-paċenzja, bl-imħabba u bit-tjubija. Il-ħajja reliġjuża tagħha kienet ħajja moħbija, magħrufa quddiem il-mulej. Ix-xud tagħha kien il-mulej. U premja tal-fedeltà tagħha, tal-manswetudni tagħha. Għamel minna strument tal-paċi tiegħu. Għax fejn hemm il-mibeda, il-mulej uża lir-Rita biex ikun hemm il-paċi u l-imħabba. Illum nitolbu lil Santa Rita biex aħna wkoll f'sitwazzjoni diffiċli biex ma nagħmlux dak li għalina jidher impossibbli inkunu strumenti tal-maħfra ta' Alla, tal-paċi li jġib il-mulej. U qudiem il-vjolenza, l-mibeda, l-għejra u kull diffikultà oħra, aħna jkollna it-tama, il-fidu u l-imħabba li bihom inħallu l-mulej jirbaħ il-ħażen ta' madwarna u fina permezz ta' tjieba u l-ħina tiegħu.
Din il-ħaġa ma nagħmluhiex bil-qawwa tagħna, imma maqudin mal-mulej li kif smajna fil-Vanġelu minn San Ġwan jallimna li mingħajru ma nistgħux nagħmlu dak li hu tajjeb, mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. U l-eżortazzjoni tiegħu għalina, il-parir ta' Ġesu lil kull wieħed waħda minna hija li aħna nkunu ħaġa waħda fih. Rita twaħdet mal-misteru tal-mulej fid-tbatija u l-glorja tiegħu. F'tant momenti ta' ħajjita, il-mulej għaddija minn ħajja ta' żwieġ, diffikultajiet kbar ma' żewġa u mawlida, għaddija wkoll mid-diffikultajiet tal-ħajja tal-komunità reliġjuża, imma dan il-kalvarju li għaddija minnu kien ukoll mezz ta' glorja. Nitolbu l-interċessjoni ta' Rita għal tant familji li għaddejjin minn xi diffikultà u b'mod speċjali nitolbu l-interċessjoni għal kull ħtieġa li għandna bżonn. Għal-Knisja mqazza sabiex quddiem it-tbatija tal-bniedem ma tibqax sikta iżda xxandar il-verità u l-ġustizzja. Nitolbu. Għal kull min ma jistax jaħfer u jħossa bitqila jirott bil-ġid id-deni li sofra biex bl-interċessjoni ta' Santa Rita timlilu qalbu bil-maħfra. Nitolbu. Għas-Sorita Agostinjani ta' ħajja kontemplattiva sabiex jarfu jħadnu d-dinja kollha bl-appostolat tat-talb u s-sagrifiċċju. Nitolbu. Uri d-dawl ta' wiċċek lil mejtin ħutna li jagħmlu kull ma setgħu biex jgħixu l-valuri tal-maħfra u l-modrija. Nitolbu. O Alla għajn ta' kull dusija u glorja tal-qaddisin tiegħek, isma' t-talb li bil-ħerqa kollha qed inresqu fil-festa ta' Santa Rita. Iqaf magħna u sawwa fuq il-ġnus kollha id-don tal-maħfra u rikonċiljazzjoni bi Kristu Sidna. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej għat-talb ta' Santa Rita infet lubna b'xewka ta' uġieħ li jġib is-saħħa biex wara li bil-grazzja tiegħek ninħelsu minn kull dnub inkunu nistgħu nofrulek b'qalb safja is-sagrifiċċju ta' tifħir bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom.
nerfgħu qlubna l fuq, niżuħaj lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Santa Rita tajtna eżempju kbir ta' mħabba lik u fik, u għal-bnedmin kollha minħabba fik. Il-qawwa tagħha kienet l-imħabba li anqlita fil-waqtiet kollha tal-ħajja tagħha. Iju timmedita mill-qrib il-passjoni ta' ibnek. Saret eżempju ta' sagrifiċċju mħabba u ġarbet bil-ferħ il-ħtieġa kbira tal-imħabba li permezz tas-salib twassal lill-bnedmin għall-lena tas-sew u d-dawl tal-qawmien. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli u tajja kollha tas-sema inkantawlek l-innu tal-glorja tiegħek waqt li ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smowit. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smowit. Qaddis tas-sewint mulej intilajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali disċipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr, tali disċipli tiegħu qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' Santu Wistin, ma' Santa Rita u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missir li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowit jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni.
Atina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt l-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li jintrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Mulej Ġesu Kristu, ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, ikun jiswew lilna żgħarnu bihom għal. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek ifret minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Tal-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni mejtiet ikollha minn kull ħażen. Żomni dejjem fidilek mandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Ġisem u d-dem ta' Kristu jħarsuni għal ħajja ta' dejjem. Namlu tqarbina tax-xewqa, Ġesu jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Nitolbu. Kif kilna mill-ikel tas-sema nitolbuk mulej biex imsaħħin
mill-eżempju ta' Santa Rita, inġorru fi qlubna s-sinjali tal-imħabba u l-passjoni ta' ibnek u nitennew dejjem bil-frott tal-paċi dejjema bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku lil-mulej, irroddu ħajr lil-Alla. Fil-festa ta' Santa Rita, fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Amen. O Santa Rita, patruna avokata tagħna, quddiemek aħna ninxteħtu dan il-jum tal-festa tiegħek. Qalbna kollha sobina nitolbuk tidħol għalina quddiem Alla biex bl-interċessjoni tiegħek f'din is-sena tant partikolari naqalgħu minn għandu il-grazzja tal-konverżjoni tagħna. Idħol għalina int biex inbidlu għal kollox ħajjitna u fuq l-eżempju qawwija tiegħek narfu nħobbu tassew lill-Alla. L-esperjenza ta' kuljum tallimna li d-dinja u x-xitan jitfgħu bla qiegħda madwarna x-xibka tagħhom biex jiġbduna lejhom u jbeduna mill-ħbiberija u l-imħabba ta' Alla. Min ma jindunax li llum ħajjitna tinsab quddiem taħwit bla qies ta' ġlied, mibeda, inġustizzji, żina u passjoni bla rażan kull naħa jiġbduna l-ħażen. Hekk ħafna minn ħutna nsara ma baqgħux jimxu fuq it-tagħlim ta' Sidna Ġesu Kristu li inta Santa Rita tant ħabbejt u imitajt. Jaħassa dawn ħutna dberu minn Alla u trefgħu fil-jasar ta' dnub. O Santa Rita, int li f'ħajtek fittix tkun xbija vera ta' Ġesu. Idħol għal ħutna l-midinbin u għalina l-koll quddiem Ġesu biex fil-ħnina infinita tiegħu jinfdilna qalbna bis-soba ta' dnubietna u jdawlilna moħħna bid-dawl tas-sema ħalli fuq l-eżempji li tajtna f'ħajtek aħna wkoll ngħixu ħajja qaddisa u nikbru dejjem fl-imħabba ta' Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet titqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif is-sema jgda fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. O Santa Rita, int li kont bint arusa u vera nisranija, bil-talb imqaddes tiegħek quddiem il-qalb ħanina ta' Ġesu, idħol għaż-żgħażagħ għall-miżżewġin u għall-ammijiet kollha tagħna ħalli bħalek jarfu x'inhi rieda ta' Alla lihom, speċjalment f'dawk il-waqtiet li ma jkunx faċli taraf x'qed jitlob minnek il-mulej. Għajnhom int ħalli fuq l-eżempju tiegħek isibu qawwa ġija minn Alla fid-deċiżjonijiet tagħhom. Għamel bl-interċessjoni tiegħek quddiem Alla li fis-sewwa din il-għena din il-sara qed naraw dejjem tikber fil-familji, fis-soċjetà bil-ksur tal-fedeltà fi żwieġ bin-nuqqas ta' impenn fit-trubija tal-ulied u bl-qtil mostruż ta' ulied innoċenti. Il-mulej bedna minna. Mhux minħabba fekk ħafna rwieħ qegħdin jgħixu mbedin minn Alla u fid-dnub, imdawrin aktar lejn l-art u l-pjaċiri tad-dinja milli lejn is-sema fejn biss tinsab il-milja tal-għena u tal-imħabba. O Santa Rita, vera ġbija ta' Ġesu, iġbed lejn il-lejħ il-qlub u l-imħuħ tal-membri tal-familji kollha tagħna u bl-eżempju tiegħek għallimhom
jgħixu l-ħajja fil-familji tagħhom kif għexta inti. Missierna li inti fis-smawiet titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. O Santa Rita wara ħafna kontrarjetajiet uqtih il-qalb li għal-bosta snin ġarrabt b'sabar kbir u b'rabra kbira marida ta' Alla, irnexxilek tidħol fil-Monasteru ta' Kaxxa bħala reliġjuża Agostinjana. Kien hekk li twettqet fik dik is-sejħa li dejjem kellek li ntaqgħod ma' Alla bratta ta' mħabba f'ħajja dedikata kollha kemm hi għalih. Idħol melajn bl-interċessjoni qawwija tiegħek quddiem Alla għall-irwieħi konsagrati kollha biex jimxu dejjem skont is-sejħa tagħhom fil-qdusija u fl-imħabba ta' Alla. Idħol ukoll għal dawk kollha li għal xi raġuni ma rnexxilhomx iwettqu din ix-xewqa tagħhom biex huma wkoll marbutin ma' rida ta' Alla jarfu jsibu triq li minnha l-mulej jridhom jgħaddu u bis-sabar kollu jimxu fuqha sakemm il-mulej jurihomx qed jitlob minnhom. U Santa Rita jidħol ukoll għal dawk kollha li f'dan il-jum qaddis tal-festa tiegħek qed jirrikorru għandek u jitolbuk il-grazzi. Idħol għall-Knisja kollha, speċjalment f'dawk il-pajjiżi fejn l-imsara huma persegwitati. Idħol għall-Papa u għall-isfijiet u għas-saċerdoti imxerdin mad-dinja kollha. Għajna l-koll biex nersqu lejn Alla u nitolbuh maħfra sinċira ta' dnubietna. Idħol inta l-familja tagħna. Għati lill-miżżewġin imħabba vera u sieħa lejn xulxin tixbaħ lil dik ta' Kristu għall-Knisja tiegħu. Għamel li jarfu jissapportu l-xulxin bis-sabar kollu waqt in-nikel u twejjir tal-ħajja. Għati li żgħażagħ il-kuraġġ meħtieġ biex jarfu jgħidu iva għall-imħabba ta' Ġesu u le għal kull tnassis tal-għadu. Idħol nitolbuk għal ħutna kollha li bħalissa jinsabu maħkumin minn xi marda. Idħol u għajn lil morda li jinsabu fl-isptarijiet imxerdin mad-dinja jew fid-djarhom u għajnhom jarfu jorbtu rida tagħhom ma' dik ta' Alla. Ħares lejn kulħadd u fuq kulħadd ixħed il-ħarsa tiegħek ta' mħabba u ta' faraġġ. Amen. Santa Rita itlob għalina. Santa Rita itlob għalina. Santa Rita itlob għalina. L-isem tal-Missieru tal-Liben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Nofru dan il-Rosarju biex bl-interċessjoni ta' Santa Rita il-mulej jaddina minn din il-burraxka b'risq il-ġid u kemm jista' jkun malaj. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn ta' tbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għaraq l-għaraq tad-dem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek u li titint kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie inkoronat b'kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba' misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
سليم عليك ماريا بالجرازia مملية mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. سليم عليك ماريا بالجرازia مملية mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. سليم عليك ماريا بالجرازia مملية mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. سليم عليك ماريا بالجرازia مملية mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slim għalik. Lilek inajt li xaħna turufnatu li teva, lilek nitnidu aħna nibku nolfu f'dan għal-wit ta' dmu. Jgħamel avukata tagħna dawwallejna dawk lajnej tiegħek tal-ħnina. Urina dana turufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Lopalina qaddisom Malla skont il-fema tal-Papa missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-sema jgda fl-art. Slim għalik Marija bil-grazja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħu fis-sliem. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demoni. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja t-telfin tal-irwieħ. Amen. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Altar, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-Kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni uomo, imbierek San Giuseppe Parus Kassissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddissin kollha tiegħu.